Il-medja internazzjonali rrapportat dwar il-ġerijiet tradizzjonali bl-istatwa ta' Kristu Irxox fl-ibliet ta' Bormla u l-Birgu ta' din is-sena. Dik f'Bormla fejn mill-ġdid attendew eluf ta' Maltin u anke turisti ġiet irrapportata mill-gazzetta rinomata The Guardian li użat ritratt tal-fotografu Darren Zammitlupi f'atmosfera festiva u temp mill-isbaħ. F'dan l-artiklu The Guardian ukoll tenniet kif tali tradizzjonijiet jiġu iċċelebrati fil-Vatikan, Spanja u fl-Italja. Iċ-ċelebrazzjoni fil-Birgu sanettant għamlitha fuq Sky News, dan hekk kif is-sit internazzjonali tal-aħbarijiet ukoll irrapporta dwar l-attivitajiet relatati mal-Għid f'numru ta' postijiet, inkluż Betlem, ir-Renju Unit u anke l-Ukrajna f'nofs konflitt militari. It-tradizzjonijiet f'pajjiżna qed ikomplu jiserqu x-xena internazzjonali u b'dawn ir-rapportaġġi qed ikomplu jiġu promossi iżjed l-esperjenzi rikki li kapaċi joħloq pajjiżna bis-sem u s-sagrifiċi ta' bosta dilettanti artistiċi fostna.